Interconnect Malta rċivit 4 sottomissjonijiet wara l-eluq ta' sejħa magħrufa bħala Preliminary Market Consultation dwar il-possibilità li tiġi ġenerata enerġija rinnovabbli fl-Afrika ta' fuq biex tiġi trasmessa lejn Malta permezz ta' Interconnector. Fis-stqarrija Interconnect Malta qalet li s-sottomissjonijiet waslu minn kandidati prospettivi fosthom konsorzji u gruppi ta' kumpaniji lokali u internazzjonali stabiliti. Din il-konsultazzjoni tnediet biex tevalwa kemm is-suq huwa preparat u x'interess jeżisti mill-investituri. Fil-waqt li ntalbet informazzjoni teknika u finanzjarja preliminari, inkluż prezzijiet indikattivi tal-enerġija elettrika sabiex tissostanzja l-evalwazzjoni preliminari tal-Gvern, titqabbel ma' alternattivi oħrajn u tgħin fit-tfassil ta' deċiżjonijiet futuri fil-qasam tal-politika tal-enerġija ta' Malta. Il-possibilità ta' interconnector tal-enerġija rinnovabbli mal-Afrika ta' fuq ilha identifikata bħala opportunità importanti li għandha tiġi studjata u hija riflessa wkoll fid-dokument Malta's Energy Shift li għadu kemm tnieda ftit tax-xhur ilu. Il-Ministru għall-Enerġija, l-Ambjent u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli qalet li d-dokument Malta's Energy Shift jistabbilixxi direzzjoni ċara għal sistema tal-elettriku aktar sigura, sostenibbli, diversifikata u fukata fuq l-interessi fit-tul tal-familji u negozji Maltin. Fil-viżjoni tagħna tal-enerġija din naraw kif Malta tista' tkun connected, tkun maquda permezz ta' dawn l-interconnectors ma' pajjiżi oħra inkluż ukoll l-Afrika ta' fuq biex inkunu din niddiversifikaw iktar is-sorsi tal-enerġija tagħna u biex lil dan il-pajjiż għada pitada nkunu nistgħu npoġġuh f'sitwazzjoni fejn jista' jkun ħabb tal-enerġija fil-Mediterran. Interconnect Malta sostniet li permezz tal-aċċess għall-elettriku ġenerat minn sorsi rinnovabbli li jisfruttaw ir-riżorsi abbundanti tax-xemx u r-riħ fl-Afrika ta' fuq, Malta tkun tista' tiddiversifika aktar is-sors tal-enerġija tagħha filwaqt li tnaqqas id-dipendenza fuq sors wieħed jew rotta ġeografika waħda tal-provista. L-informazzjoni se tiġi eżaminata minn tim maħtur apposta għal dan il-għan. Id-Divisional Manager ta' Interconnect Malta l-Inġinier Alexandra Meli qalet li dawn is-sottomissjonijiet se jipprovdu informazzjoni sewja u l-pass li jmissu li titwettaq evalwazzjoni dettaljata u strutturata tal-proposti differenti.